Travis Xwiereb ta' 31 sena minn Santa Venera ammetta fil-qorti li ħalla nota u vażett mimli bil-ħaxixa u dim id-dar tal-Kummissarju Ewropew Helena Dalli. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Jana Mikallef Staffraċ intqal li l-akkużat ibati minn problemi kbar ta' saħħa mentali u li għamel dallat għax ħaseb li id-dar hija tal-boxer famuż Irlandiż Conor McGregor. Xwiereb ġie akkużat fost l-oħrajn li traffika droga kannabis li kellu possess aggravat tagħha u li daħal mingħajr permess fi proprjetà privata. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispetturi Stephen Gulija, Keith Rizzo u Paul Camilleri xlietu wkoll fastidja lil xi persuni oħrajn online bejn frar tal-2023 u Awwissu li għadda, waqt li għamel użu ħażin mit-teknoloġija kiser il-kundizzjonijiet tal-bejl u sar riċediv. Il-Pulizija spjegat li akkużat ġie arrestat f'daru wara li ntaraf minn filmati ta' kameras ta' sigurtà meta maru poġġa l-vażett quddiem id-dar ta' Dalli f'Marsa Scala fil-31 ta' Lulju. Intqal li waqt l-investigazzjonijiet sar magħruf li Xwiereb ibati minn saħħa mentali u għalhekk kien qed jieħu l-kura fl-Isptar Monte Carmeli. Wara li ġie arrestat huwa reġa' daħal jingħata l-kura u meta ġie rilaxxat mill-ġdid ħareġ l-arrest għalih. Hawnhekk l-awtoritajiet tas-saħħa qalu li Xwiereb huwa f'siktu biex jitressaq il-qorti. Id-difiża qalet kif l-akkużat ma kienx jaf li dik id-dar hija tal-familja Dalli u spjegat li Xwiereb kien instab li huwa skizofreniku u għalhekk intalab biex il-qorti tordna li l-imputat jiġi eżaminat qabel tingħata s-sentenza. Il-qorti ddeferit il-każ għal data oħra biex ikun jista' jsir dan.